Xahar b'xahar l-elettriku mill-interconnector fl-2017 ogħla b'madwar 25% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Stqar dan il-Ministru Joe Mizzi fil-Parlament fil-ħin tal-mistoqsijiet parlamentari, fejn spjega kif lilin mill-inċident ta' ftit ġimgħat ilu fl-Awstrija li wassal għal żieda qawwija fil-prezzijiet tal-elettriku importat mill-interconnector f'wieħed mill-iktar żminijiet kesħin tas-sena, l-elettriku li nimportaw mill-Italja irreġistra żidiet sostanzjali tista' tgħid matul is-sena kollha. Fil-fatt, żied jgħid f'dawk is-sigħat tal-jum li l-aktar nikkonsmaw elettriku, bħal pereżempju l-ħinijiet ta' flaxija meta ħafna jkunu d-dar, il-prezz tal-elettriku mill-interconnector fl-2017 tela b'aktar minn 30% meta mqabbel mas-sena 2016. Għaldaqstant spjega kif l-Enel Malta tagħmel użu sħiħ mis-sorsi kollha tagħha, jiġifieri l-interconnector u l-impjanti tal-gass naturali tal-Electrogas u Dellimara 3, anke kemm il-darba fil-kapaċità sħiħa tagħhom. Taħlita ta' sorsi li l-bżonn tagħhom tiġdu iż-żieda bla preċedent li Malta esperjenzat fid-domanda tal-elettriku matul l-2017. Sorsi li l-użu tagħhom jiddependi mill-ħtiġijiet tal-mument li l-Enel Malta tikkalkula skont id-domanda, ħtiġijiet ta' manutenzjoni u kundizzjonijiet esterni bħat-temp u d-diffikultà fil-provvista minn sqallija fost l-oħrajn. Kalkoli li waslu għall-kumpanija li tista' toffri tariffi mill-aqwa. Fil-fatt, innota l-Ministru, it-tariffi li traħsu fl-2014 u fl-2015 b'25% u li ħallew ma' 80 miljun euro fis-sena fil-bwiet tal-familji u n-negozji għadhom kif reġgħu għal darb'oħra ġew ikkonfermati fost l-orħos fl-Unjoni Ewropea minkejja li sa 5 snin ilu kienu uffiċjalment meqjusa impossibbli.